Europe needs you. Europe needs you to take part, to not retreat to the comfort of easy cynicism or indifference, to recapture the sense of hope and possibility that the European Union offers. Hekk iddikjarat il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola meta ħeġġet lil eluf ta' żgħażagħ minn madwar id-dinja biex jibqgħu impenjati favur l-attiviżmu soċjali. Dan hekk kif sena oħra nkunu qed nivvutaw għal dawk il-membri parlamentari li se jkunu qed jirrappreżentawna fuq livell Ewropew. Roberta Metsola tkellmet waqt il-ftuħ tal-ikbar avveniment li jsir kull sentejn għaż-żgħażagħ fi Strasburgu bl-isem ta' I23 fejn fakret li kull vuċi hija importanti biex nassiguraw li f'kull pajjiż Ewropew naraw id-demokrazija tirrenja. F'kumment li tagħti lil Net News, Roberta Metsola qalet li kull żagħżugħ u żagħżugħa għandhom juru aktar interess u jsemmaw leħnhom għal futur b'saħħtu. Din ser tkun l-ewwel darba li żgħażagħ Maltin u Għawċin ta' 16 ser jivvotaw għall-Parlament Ewropew, u allura l-kampanja tagħna trid tkun verament iffukata fuqhom. Dawk iż-żgħażagħ jgħidulna li għandhom bżonn politiċi li jikkomunikaw aħjar b'lingwaġġ inqas diffiċli, xejn kliem kbir fuq l-ambjent, l-immigrazzjoni, ix-xogħol, l-aspetti diġitali, l-istudju, l-edukazzjoni, dan huma kollha li aħna rridu nitkellmu fuqhom, mhux biss minn Strasbourg imma minn kull villaġġ, lokalità Malti u Għawċija. Roberta Metsola fakret kif issa anke l-votanti ta' 16-il sena se jkollhom opportunità jiffurmaw il-futur kif jixtiequ huma. L-Ewropa hija ħolma għaż-żgħażagħ ta' 16. L-Ewropa tfisser iżjed xogħol, iżjed ugwaljanza, iżjed kwalità ta' ħajja aħjar, iżjed possibilitajiet li inti tista' tmur taħdem tistudja barra, dawn huma kollha affarijiet li rridu nerġgħu nispjegawhom. Propju konna aħna ġejna malma meta ivvotajna l-ewwel darba biex nidħlu fl-Unjoni Ewropea. U hekk kif wieħed jibda jaħseb fejn se jkun qed imur il-vot tiegħu, il-President tal-Parlament Ewropew fakret f'element li huwa ferm importanti li l-Ewropa hi darna, l-Ewropa hi aħna lkoll.